Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej biex iġarbuh u qalulu jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Iżdu qalilhom ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħalliq għamilhom raġel u mara u qal minħabba fekk raġel iħalli lil missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu mela allura li xordna Mose li żewġa jagħtiha l-kitba tad-divorzju jibata. Qalilhom kien minħabba l-ebusija ta' qalbkom li Mose takom il-permess tibatu nisa tagħkom, iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin u jżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu d-disċipli mela la darba din il-kondizzjoni tar-raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżdu qalilhom mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li lilhom jingħata li jifhmuha. Hemm ewnuki li jitwildu hekk minn ġu fomhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies, u hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-sadna ta' smawiet. Min jista' jifhem, jifhem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu il-bniedem. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Matteo meta ġew il-Fariżej u qalulu jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Din hija id-domanda li għamlulu. U għamluwilu għaliex kif naqraw iktar quddiem fl-Evanġelju kien hemm fil-passat fi żmien Mose ċirkostanzi fejn seta' wieħed jagħmel hekk fi kliem Ġesu minħabba l-ebusija ta' qalbhom. U nnutaw ma jgħidux jitilqu lil xulxin, raġel jitlaq lil martu. U Ġesu mal-ewwel isemmi x'inhu l-pjan ta' Alla. Il-pjan ta' Alla mill-bidu. Meta ħalaq ir-raġel u l-mara. U qed jgħid meta dawn ikunu għal xulxin, jiġifieri jgħid ta' żwieġ, għalhekk ir-raġel iħalli l-missieru l-ommu jingħaqad ma' martu u jsiru t-tnejn ġisem wieħed. Mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Ġesu qed jgħid illi din hija s-sejħa li jagħmel Alla lir-raġel u l-mara li jkunu għal xulxin, li jingħataw lil xulxin b'imħabba għal dejjem. Din hi l-unjoni li ħoloq Alla. Saħna nafu illi din hija l-unjoni fil-ħsieb ta' Alla, imma tul is-snin inħolqu diversi unjonijiet oħra mill-bnedmin. Bħalma inħolqu wkoll diversi ċirkostanzi fejn xi ħadd itemm l-unjoni maħluqa mill-bnedmin. Hekk sar u jsir fis-soċjetà tul iż-żmien imma qed nitkellmu fuq l-unjoni li ħala Alla. Alla ried illi ir-raġel u l-mara li jingħataw il-xulxin f'imħabba għal dejjem ikunu tassew ħaġa waħda. Sa din hija ħajja mhix faċli, hemm ħafna sfidi. Kien hemm dejjem tul is-snin, imma fi żmienna forsi dawn narawhom aktar. Il għaliex din hija ħajja li tirrikjedi fedeltà, sagrifiċċju, paċenzja, imħabba fil-ħajja ta' kuljum. Ma li qed jgħid Ġesu huwa din hi possibbli bl-għajnuna ta' Alla. Hi possibbli
illi tnejn jingħataw il-xulxin għal dejjem u jsiru tassew ħaġa waħda. Ja diffiċli, hemm ħafna wkoll mumenti ta' diffikultajiet li jinqalgħu ma' żmien intoppi, imma hi possibbli bl-għajnuna li jagħti Alla. Issa aħna nafu fi żmienna jeżistu diversi anki ċirkustanzi dolorużi fil-familji fejn tnejn minħabba raġuni jew oħra ma jistawx jibqgħu flimkien. U aħna is-sejħa tagħna hija li dejjem inkunu bi kliemna u bebilna ta' sosten, ta' għajnuna lil persuni li għaddejjin minn problemi, mhux ta' ġudizzju, għaliex aħna ma nistawx inkunu nafu tassew l-istorja tal-bniedem minn xiex jgħaddi minn xiex tgħaddi. Il-ġudizzju nħalluh f'idej Alla, ma minnaħa tagħna għandna nippruvaw dejjem ngħinu u nsostnu lil dawk li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja ta' żwieġ. Irrid insemmi hawnhekk, irrid insemmi ċirkustanzi diffiċli ħafna u ta' dbatija, ta' violenza domestika. Fejn xi ħadd persuna tkun qiegħda vittma ta' abbuż, tissawwat fil-ħajja ta' żwieġ tagħha tal-familja. Qatt ma għandna nirraġunaw illi bħalma jkun hemm min dan huwa s-salib tiegħi. Is-salib tiegħi illi naċċetta. Le. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tkun vittma ta' abbuż. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tissawwat u tkun vittma ta' violenza domestika. Salib għandek, imma s-salib huwa li tieħu il-passi neċessarji biex toħroġ minn sitwazzjoni ta' abbuż, biex ma tibqax tkun vittma. Hemm u dak li jeħtieġ isir u li jkollok l-għajnuna u l-appoġġ biex tagħmel dan. U li min għandu jieħu passi ma jdumx biex joħodhom biex min qiegħed vittma ta' violenza domestika isib l-għajnuna meħtieġa ħalli joħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż. Jew nitolbu llum il-mulej, nitolbu għall-miżżewġin kollha biex jarfu jgħixu din il-vokazzjoni li Alla tom bimħabba sħiħa u fedeltà. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja ta' żwieġ biex il-mulej jgħinhom jelbu dawn id-diffikultajiet u nitolbu għal dawk li huma vittmi fil-ħajja tal-familja biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna illi tgħinhom joħorġu minn sitwazzjoni ta' abbuż ħalli jistgħu jgħixu tassew ħajja serena u fil-paċi kif għandhom jgħixu.